Aħna se nkomplu ninsistu sabiex min għandu responsabilità jerfaħħa għaliex il-poplu qed jifhem li jekk biss pajjiżna jista' jimxi il-qudiem. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kif matul il-jum tal-ġimgħa żar il-lokalità ta' San Ġwan fejn tkellem ma' impjegati, sidin ta' ħwienet u residenti fil-waqt li għamel ukoll numru ta' żjarat fit-tjar. F'kummenti ma' Net News il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega kif in-nies esprimew miegħu numru ta' diffikultajiet li qed jaffaċċjaw f'din il-lokalità. Nies anke tkellmu fuq id-diffikultajiet li qegħdin jesperjenzaw ġewwa San Ġwan fuq il-problemi li għandhom fit-torq tagħhom, fl-ambjenti tagħhom. Tkellimt ukoll man-nies li joqogħdu bis-swit il-Knisja ta' San Ġwan fejn anke tkellmu fuq il-proġett li huwa propost mill-Gvern fuq il-preokkupazzjonijiet fuq l-istudji li għandhom isiru ħalli nassiguraw li ma jkunx hemm ħsara anki għall-bini tan-nies u għall-ħajja tan-nies ejjew nitgħallmu mill-iżbalji ta' dak illi għaddejna minnhom. Fil-fatt in-nies dak li jgħidulek nispera li issa l-awtoritajiet jibdew jitgħallmu jagħtu kasna. Bernard Grech sostna li l-aktar li spikka mill-kummenti tan-nies kien meta saqsew kif jista' jkun li ħadd għadu ma refa' responsabilità wara l-inkjesta qalet b'mod ċar li l-Istat huwa responsabbli għat-traċedja ta' Jan Paul Sofia. Kelmu ċar in-nies qaluli isma'. Allura motor ta' ħadd. Allura jimur ġuvni ta' 20 sena seta' kien imni kien hemm waħda mara qalt li u hekk isu xejn mhux xejn ħadd m'għandu tort f'dal pajjiż u allura anke kien hemm diversi li komplew jagħtuna l-appoġġ biex aħna nibqgħu ninsistu anke għar-riżenja tal-Ministri konċernati kif ukoll tal-Prim Ministru minħabba il-fatt li ħaġa kien il-Prim Ministru li baqa' jinsisti li m'għandu għalfejn isir xejn, kien il-Prim Ministru li taħtu wara diversi snin fil-Gvern, sfortunatament seħet traċedja, ġifieri hu responsabbli fl-aħħar mill-aħħar mill-entitajiet u mill-governanza għaliex il-Gvern instab responsabbli. Imma wkoll għaliex il-Prim Ministru baqa' jimpika mhux biss ma'hom Jan Paul Sofia imma wkoll magħna għax ma rridx l-inkjesta pubblika. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li l-Ministri għandhom jerfgħu responsabilità, speċjalment wara li Robert Abela aċċetta l-inkjesta pubblika fit-totalità tagħha. U aċċetta fit-totalità tiegħu ir-rapport tal-inkjesta ġifieri aċċetta r-responsabilità u jfisser kif ukoll it-tliet ministri li jinsemmejt Stefan Zrinzo, Azzopardi, Miriam Dalli u Silvia Xkembri jridu huma jerfgħu responsabilità u wkoll il-Prim Ministru jerfgħu responsabilità tan-nuqqasijiet. Mhux aċċettabbli iżjed f'dal pajjiż jiġri dak li ġara, jkun hemm anke l-vot fil-Parlament kontra l-mozzjoni, nibqgħu nimpjekaw man-nies mal-ħajja tan-nies u ħadd huwa kontabbli u responsabbli. Il-Bord fil-konklużjonijiet tiegħu stqar li din l-inkjesta kienet okkażjoni biex il-pajjiż ifittex ir-ruħ tiegħu, jinsisti wkoll il-kultura ta' kollox jgħaddi m'għandha qatt tkun permessa f'soċjetà demokratika. Ir-rapport tal-inkjesta pubblika jgħid li x-xena ta' dakinhar li seħħet it-traċedja f'Kordin għandha tibqa' stampata fil-memorja kollettiva tal-pajjiż u tibqa' xena ta' għajb u mistħija daqqa ta' ħarta għal governanza tajba.